ftehim kollettiv. Ħaddiem staġjonali mobbli jista' jkun kopert minn ftehim kollettiv. Dan il-ftehim jista' jinfluwenza l-kundizzjonijiet tax-xogħol, il-pagi jew il-benefiċċji. Bħala ħaddiem għandek tkun infurmat dwar il-ftehim kollettiv li japplika għalik. Jista' jkun hemm ftehim nazzjonali, reġjonali jew ftehim kollettiv settorjali applikabbli, kif ukoll ftehim kollettiv speċifiku għall-kumpanija. Importanti li wieħed jinnota li kultant dan ikun japplika għal ħaddiema kollha u drabi oħra għal membri fi trade union biss. Għandek tkun taf bl-organizzazzjonijiet li jistgħu jgħinuk tifhem il-ftehim kollettiv. Dawn jistgħu jinkludu trade unions, kmamar tal-kummerċ, assoċjazzjonijiet professjonali u iktar. Għal iktar informazzjoni żur is-sit web tal-ELA.